Hello Helpline. Fl-ewwel 6 xhur tal-2025 kważi 5,000 persuna ċemplu fuq in-numru 179. Dan tħabbar waqt konferenza li fakret l-għeluq ta' 30 sena mindu beda jitħaddem is-servizz. Ġi spjegat li l-biċċa l-kbira tal-persuni li ċemplu fl-ewwel 6 xhur tas-sena l-oħra kienu adulti u nisa. Martina Samut testa mill-Aġenzija Appoġġ elenkat fost l-iktar raġunijiet li għalihom in-nies iċemplu fuq il-179. Problemi prominenti fil-fatt kienu is-solitudni, is-saħħa mentali u persuni li jinsabu mingħajr saqaf fuq rashom. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti spjega li l-LifeChat huwa fost l-aħħar servizzi li qed tħaddem il-Fondazzjoni. Spjega li b'dan is-servizz persuna li għaddejja minn xi saram f'ħajjitha tista' tibda konverzazzjoni bil-kitba ma' professjonist. Fl-isfond ta' rivoluzzjoni diġitali li qed tintegra l-intelligenza artifiċjali f'dawn is-sistemi, is-Sur Grixti assigura li min qed ifittex l-għajnuna se jitkellem dejjem ma' bniedem u mhux ma' magna. Kull min jippropaga l-AI jgħidlek you have to keep the human in the loop. Waħda. It-tieni il-għaliex. Kull każ huwa differenti u kull każ huwa uniku u ma nemnux illi l-AI tista' tistostitwixxi il-fema tal-bniedem illi jkun qed jisma' u jwieġeb. Temjajt li grazzi għal Helpline saret ġustizzja ma' mijiet ta' persuni abbużati, fosthom mara b'diżabilità intellettwali li ftit ta' snin ilu kienet imsakra f'kamra maħmuġa u sfurzata tibni l-pupi tal-plastik għal 9 snin.